Min nar is-sibt li ġej mal 45,000 pensjonant se jibdew jirċievu l-għotja tal-anzjani tal-fuq minn 75 sena u li għadhom jgħixu fil-komunità, l-għotja li l-anzjani li jgħixu wkoll f'residenzi tal-anzjani privati u żieda fil-bonus għal minn ma ħallasx biżżejjed kontribuzzjonijiet biex jikkwalifika għall-pensjoni. Din tal-aħħar se tibda tingħata wkoll lill-anzjani li għandhom il-fuq minn 75 sena. Dan wara li f'Jannar bdew jingħataw pagamenti ta' diversi miżuri oħra kif imħabbra fil-baġġit tal din is-sena. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon stqar li minn din is-sena dawk l-anzjani li jikkwalifikaw biex jieħdu ż-żewġ għotjiet issa se jkunu jistgħu jibbenefikaw minnhom it-tnejn. Forsi l-iktar waħda ħadd tagħmel differenza għal ċertu numru ta' nies u ma dawk in-nies li jieħdu s-somma ta' għaliex ma kellhomx biżejjed bolli. U li qabel dik kienet tieqaf ma' 75 sena, issa bid-differenza li dak li jkun ħajbqa' joħodha dik dejjem u jieħu wkoll il-għotja ta' li x'għandu 75 sena. Effettivament fil-but ta' dak il-faxxa ta' nies itfisser żieda ta' 400 euro fis-sena. Minn nhar is-Sibt ukoll l-anzjani li jgħixu f'residenzi tal-anzjani privati se jirċievu l-għotja tal-anzjani li tingħata lill-persuni li għandhom aktar minn 75 sena u għadhom jgħixu fil-komunità. Dan fil-waqt li madwar 17,000 anzjan li għandhom il-fuq minn 75 sena ingħataw żieda ta' 50 euro kif imħabbar fl-aħħar budget. Il-Ministru spjega kif dawk li se jgħalqu 80 sena matul din is-sena jitħallsu prorata biex bekk in-nefqa totali hija aktar minn 10 miljun u 300,000 euro. Michael Falzon spjega wkoll kif minn nhar is-Sibt ukoll se tibda tingħata żieda fil-bonus lil min ma ħallasx biżejjed kontribuzzjonijiet biex jikkwalifika għall-pensjoni. Dan fil-waqt li din se tibda tingħata wkoll lil dawk li għandhom il-fuq minn 75 sena. Total ta' 1120 anzjan ġdid se jkunu qed jibbenefikaw minn din il-miżura. Il-Ministru Falzon innota kif fuq medda ta' 6 snin żdiedet in-nefqa soċjali fost l-anzjani biex bekk il-Gvern mhux bis-saħħaħ il-pensjonijiet iżda ma tefa' l-ebda piż fuq l-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Persuni b'Disabilità Silvio Parnis stqar kif dawn il-miżuri tal-budget qed iħallu effett tanġibli fil-ħajja tal-anzjani Maltin. L-anzjanità għandna għandhom ikunu priorità u huma priorità fil-ħidma tal-Gvern u b'daw il-miżuri li qegħdin jitħabru fil-budget se nkomplu intejbu l-istandard fil-ħajja tal-anzjanità. Dan fil-waqt li temjajt kif se tkun waħda mill-għanijiet tal-ħidma tiegħu sabiex l-anzjani jkunu marfa sew bliema miżuri u ma jistgħu jibbenefikaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.